ċifri maħruġa mill-NSO juru kif l-għoli tal-ħajja f'pajjiżna qed tkompli tiżdied tant li f'xahar wieħed biss ġiet innotata żieda ta' 0.2%. Fil-fatt, ir-rata ta' inflazzjoni f'Jannar kienet 6.8% fil-waqt li xahar wara din żdiedet għal 7%. L-ikbar żieda bejn Jannar u frar ta' din is-sena deret l-iktar fi prodotti tal-ikel u ta' xorb li mhux alkoħol, bżieda ta' 13.2% fil-prezzijiet. Wara jom fil-lista hemm spejjeż relatati mad-djar, spejjeż relatati mal-enerġija. Ma' dawn hemm ukoll il-prezzijiet tar-ristoranti u l-lukandi li jesperjenzaw żidiet. Filwaqt li diversi familji Maltin u Għawċin ma jafux kif se jlaħqu mal-isfida tal-għoli tal-ħajja bżieda qawwija fil-prezzijiet, Robert Abela qed jibqa' ma jlissen l-ebda kelma rigward dan il-fatt, anke minħabba li jinsab ifukat biss fuq l-inkwiet intern li ġabet magħha s-sentenza tal-qorti dwar id-dil tal-isptarijiet. Bil-Prim Ministru jinsa kompletament ir-realtajiet tal-familji li qed jaffaċċjaw inflazzjoni rekord.